U jekk għandek bżonn tkun int li tagħmel l-ewwel pass biex iġġib il-paċi, tibżax tħallas il-prezz, tibżax mill-konsegwenzi, tibżax tkun int dak li ħanejdu hekk tistarti għall-karozza tal-paċi fil-familja. Rikkeb il-ħadd ieħor f'dil karozza ħalli taslu fl-imkien fid-destinazzjoni l-ġusta li hija l-ġenna. Allura eżisti hekk dan il-kliem ta' San Franġisk ejjew nagħtuh bis-serjetà llum. Nagħtuh bis-serjetà kemm il-darba aħna narfu fil-verità il-qawwa tal-Ispiritu Santu li jrid jaħdem fina. Għaliex biex tgħix dan kollu titbiddel. Franġisku tbiddel eżisti bil-qawwa tal-Ispiritu u għaliex mexa fuq il-passi Ġesu li ċċekken. Ġesu li minn Alla baqa' Alla imma sar bniedem. Ġesu li ċċekken. Iċċekken tant għalina l-bnedmin. Mhux is-supervja ħakmet l-Alla, hija l-umiltà li hi Alla. Eżisti kemm għandna bżonn aħna naqsmu f'dan il-faqar u l-umiltà, żewġ virtujiet kbar ta' San Franġisk u tad-dixxipli kollha Franġiskani. Illi aħna verament netlu f'din iċ-ċkunija biex inkunu nistgħu nħobbu xulxin fuq dan il-livell profond spiritwali. Hija realtà li forsi fil-Knisja ma tantx aħna konxi tagħha, però hija sejħa kbira lil mulej qiegħed jagħmlilna. U San Franġisk eżisti kien bniedem bħali u bħalek. Din ħaġa wasal għaliha għax kien bniedem tal-Ispirtu. Din ħaġa wasal għaliha u għexa. Mhux biss għexa, imma ħeġġeġ il-patrijiet fi żmienu biex jgħixuha huma wkoll. Ejju aħna wkoll fi żminijietna ngħixu dan il-Vanġelu. Dan il-Vanġelu eżisti li huwa l-proposta l-ħajja nisranija li hija valida għal kull żmien. Forsi mhux din l-imħabba li għandna bżonn biex nelbu d-distanzi ta' bejnietna. Fid-dinja ta' bejnietna eżistijej, ma l-edewwa tagħna x'qegħdin nagħmlu aħna? Nibnu ħitan, nagħmlu gwerra, tifrik, distanza, qtil. Jew qegħdin nippruvaw verament inħobbu. Xi dak li qed jgħidilna Franġisku hija emnu fil-qawwa tal-imħabba vera. Ħallu l-imħabba tkun l-unika triq li tmexxikom. Però aħna llum tajna qalbna milli nħobbu. Jekk tajna qalbna milli nħobbu l dawk li jħobbuna, taħsbu li ħajkun faċli li nħobbu il dawk li jobduna. Franġisku kien bidem reali. Kien jaf li mhux kulħadd kien iħobbu, mhux kulħadd kien jirrispettah, mhux kulħadd kien iqisu bħala bniedem tajjeb, mhux kulħadd kien jara l-fama li kellu. Però Franġisku ma kienx interessah minn dawn. Ma kienx interessah minn nies kif ħarsu lejh, minn nies jgħidu fuqu, minn nies li jżommuh b'qaddis, lin nies li jżommuh b'fama tajba. Franġisku kien interessat li jħobb. U dan huwa eżempju kbir għalina. Aħna fil-Knisja l-ewwel qabel kollox. X'inhu l-interess vera tagħna? Li nħobbu jew affarijiet oħrajn. Ftakru li l-imħabba hija l-ikbar kmandament illi l-mulej tagħna. U l-imħabba hija dik biss li biha se jarfuna li aħna dixxipli tiegħu. U ftakru, Ġesu qalilna li m'hemmx imħabba ikbar milli tħobb il-għadu tiegħek, milli tagħti ħajtek għal bibek. U Franġisku llum iwrina triq ta' x'jiġifieri tħobb il-għadu tiegħek. Jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina sliem.